Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes ħabbar waqt il-Public Service Expo 2025 li l-Awtorità ta' Djar qed tniedi dokument bħala gwida l-first-time buyers. Id-dokument jigwida lil dawk eliġibbli fil-proċess tax-xiri tal-ewwel proprjetà tagħhom fejn il-Gvern qed joffri l-appoġġ tiegħu botja ta' 1,000 euro fis-sena ta' xar snin għal total ta' 10,000 euro. Għal dawk iż-żgħażagħ, għal dawk il-persuni li ħajjixtru l-ewwel proprjetà li nafu li ħatkun l-iktar ħaġa li jkunu għamlu f'ħajjithom importanti li jsiru sidin ta' darhom għall-ewwel darba. Allura din il-gwida ittihom step by step dik l-għajnuna kollha meħtieġa biex huma jkunu jafu l-affarijiet kollha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zarafa stqar li x-xiri tal-ewwel proprjetà jħolma ta' ħafna żgħażagħ imma l-proċess kapaċi jkun kumpless. Għaldaqstant spjega li x-xewqa tal-Awtorità u l-Gvern li permezz ta' din il-gwida, il-proċess jiġi spjegat b'mod ċar li jinftiem favur deċiżjonijiet mill-aktar informati. Din il-gwida li tinsab fuq is-sit firsthome.mt tassisti lix-xerrejja prospettivi tul l-istadji kollha, inkluż proċessi relatati ma' self mill-bank, il-kuntratt tal-beħ sal-mument li x-xerrejja jibdew jgħixu fir-residenza tagħhom. Tipprovdi wkoll pariri prattiċi dwar dak li għandu jiġi nnotat flimkien mal-informazzjoni fuq skemi u servizzi li joffri l-Gvern.